Insemmilkom, illum nagħlqu eżattament ġimagħtejn, 14 il-ġurnata mindu faqqa l-iskandlu msejjaħ skema pagi PN u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu ma ġabx prova waħda li hi waħda biex jiċħad dak li kixfu donaturi tal-partit tiegħu stess illi żvelaw kif fuq talba tiegħu stess ukoll li kienu din iħallsulu l-pagi tal-ogħla żewġ uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. A propositu, Simon Busuttil jalaq sninu llum u minn hawn inselmulu u nawgurawlu għax hekk titlob l-irġulija anki fil-politika. Iżda b'dik il-parentesi nkomplu bil-programm u l-analiżi tagħna fuq is-sitwazzjoni attwali. Lura għal ksur sfaċċat tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti, ħaġa li bdiet tkun diskussa issa jew investigata uffiċjalment mill-Kummissjoni Elettorali. U importanti li niftakru li l-każ kollu kien żvelat b'riżultat tar-rabja illi qali ħakmitu Simon Busuttil meta rċieva dak il-famuż SMS mingħand il-kap eżekuttiv tad-DB Group illi talbu għal refużjoni tad-donazzjonijiet kollha li għaddewlu għall-partit. Dik ir-rabja ta' Busuttil f'nofs maratona l-ġbir ta' fondi waslet għal ritaljazzjoni min-naħa tad-DB Group illi ħassewhom offiżi bil-fatt li sal-lejliet id-dikjarazzjoni ta' gwerra kontrihom minn Busuttil, l-istess Busuttil kien talabhom ikomplu jagħtuh il-flus. Iżda l-iskandlu tal-iskema ta' pagi PN ma kienx biss il-falsità tal-kap tal-Oppożizzjoni li ħeba dan il-finanzjament mill-grupp parlamentari tiegħu, mill-eżekuttiv, mill-amministrazzjoni tal-partit, kif ukoll mill-ħaddiema tal-partit għaliex ma waqfitx hawnhekk. Dan għaliex iskandlu serva biex iċ-ċirku ristrett ta' Busuttil immexxi mill-blogger Daphne Caruana Galizia biex toħroġ b'attakk feroċi kontra l-viċi kap nazzjonalista Mario De Marco għaliex inserta li kien l-avukat ta' DB Group. De Marco spiċċa l-ħaruf ta' sagrifiġġju ta' ċirku ristrett ta' Busuttil f'din il-gwerra kontra d-DB Group. Bl-iskop li jikseb diversiv u jsalva il-viċi kap ieħor tal-partit Beppe Fenekadami li huwa implikat fl-investigazzjoni serja ħafna dwar nuqqas mill-pulizija lejliet l-elezzjoni li għaddiet li waqfet investiga kas serju ta' ħasil ta' flus u traffikar internazzjonali ta' droga minn kumpanija li kien direttur fiha u li hu kien de facto Ministru tal-Intern. Bekk, diġà nkwitat minn saħħtu l-attakki li kienu din insurulu mill-blogger Daphne Caruana Galizia biex jirriżenja li skonti ma kienx ikun impenjat biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni, De Marco ma jafx laqtu b'attakki jibes minħabba l-involviment tiegħu bħala avukat tad-DB Group. L-attakki kontri ħraxu sal-punt illi l-ġimgħa li għaddiet Mario De Marco derfu kważi kull programm ta' diskussjoni politika fuq televiżjoni minn Ajrdan, F'ċerti drabi De Marco saħansitra fajjar botti interessanti li ġar fuq teżi ta' Simon Busuttil. Imma jekk nerġgħu nisimgħu dak li qal De Marco waqt il-programm Extra fuq Television Malta l-ġimgħa li għaddiet, it-tħejja l-attakk ta' Simon Busuttil fuq id-DB Group sar waqt li De Marco kien l-Ingilterra biex jagħmel MRI. De Marco wasal għal ħabta tas-sija ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt 3 ta' Marzu. Minn dak il-ħin sa sbieħ il-jum tal-istess sibt, De Marco kellu jħejji ruħu biex jafża lil Busuttil li kien se jirrinunzja għal klient tiegħu id-DB Group. De Marco jinsisti li bħal speċi qatalax bil-perżuta lil Busuttil u qallu li kien lest jirrinunzja lil klient tiegħu. Iżda Busuttil sostna l-kontra. Ħanisimgħu li żewġ verżjonijiet. Ħanibdew minn ta' Simon Busuttil. Mela, Mario De Marco ilu avukat ta' din il-kumpanija illi applikat għal proġett tal-ITS, jiena kont naf b'dan, ili naf b'dan. Meta sir taf. Il-problema għamet meta aħna ddeċidejna illi dan il-proġett nikkontesta. Meta sir taf dil-konnezzjoni ta' Mario De Marco? Ma nafx id-data eżatta, mill ħafna naf illi Mario huwa avukat ta' Sibank, naħseb ilu. Kemm xhur sena? Minn mindu konna fl-oppożizzjoni aħna, imma il-konflitt li talab minn għandu illi jirrinunzja dak ix-xogħol propju. X'konflitt li daw kienu jtuk id-donazzjoni id-Dr. Busuttil ukoll. Meta aħna fuq dan il-każ jidrilna li rridu mmorru ninvestigaw. Issa nisimgħu lil Mario De Marco bil-verżjoni tiegħu. Id-deċiżjoni kont ħadta realtà il-ġimgħa. Mela, jiena il-ġranet ta' qabel il-maratona, dik il-ġimgħa ta' qabel il-maratona. Bejn l-ewwel storja u t-tieni storja. Jiena kont qiegħed Ingilterra x'kelli mmur nagħmel xi MRIs. Wasalt Malta filgħodu kien niftakar xi sija ta' filgħodu l-ġimgħa. U dakinhar ġejt infurmat illi il-partit kien qed jikkonsidra minħabba ir-riservi li kellu dwar il-prezz ta' dak il-kuntratt illi jirreferi
il-transazzjoni għall-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali. Jiena mal-ewwel kellimt ma' Simon Busuttil, għattu Simon dak il-ġimgħa. Jiena min-naħa tiegħi u min-naħa tal-uffiċċju kollu tagħna aħna lesti li nirrinunzjaw għall-brief tal-ITS. Għaliex jien ma rridx illi bl-ebda mod lanqas remotament il-pożizzjoni tagħna bħal-avukati tad-DB Group tiġi b'xi mod jew ieħor in konflitt mal-pożizzjoni tal-partit illi xtaq jirreferi l-affari lill-Awditur Ġenerali għall-investigazzjoni. Għalli prova niċċara punt. Mela, mbagħad l-għada jienu Dottor Busuttil ukoll tkellimna u qabel miegħi ukoll illi iva l-aħjar sitwazzjoni tkun illi jiena nirrinunzja l-brief. Il-ħadd filgħodu fil-fatt skużani, u qed jgħid li hu talbek biex tażel, kważi id-dikjerazzjoni tiegħu kienet waħda jew vi jew va. Sejfer, jienu Simon tkellimna u wasanna għal deċiżjoni flimkien għabbażi tal-offerta li jiena stess kont għamiltlu il-ġurnata ta' qabel. Jiġifieri dawn mal-fatti. Dak Mario De Marco, smajtuhom il-verżjoni titnejn, wieħed jikkontradixxi lill-ieħor. Lil min temnu nafdaw fidejkom għal-konklużjoni. Iżda fil-waqt li Simon Busuttil baqa' sieket u moħbi mill-ġurnalisti tant li mill-Kamra tal-Aħbarijiet saru sforzi kbar biex insibuh u sibnieh il-Belt Valletta waħdu, sibnieh ukoll waqt laqa ma' imprendituri fil-Lukanda Victoria f'Taslima. Il-pija Simon Busuttil meta tkellem fil-komfort ta' daru fuq il-Net Television u Radio 101 fi klim sempliċi fejn ħadd ma jkollu jistaqsih mistoqsijiet l-antipatiċi. U nafu għaliex. Ġimgħa ilu Simon Busuttil ta' intervista lil The Sunday Times. Intervista però li switlu pjuttost qares għaliex flok maċċara l-affarijiet aktar għaxxa is-sitwazzjoni għalih u għall-partit tiegħu stess. Donazzjoni illegali, però 70,800 jistgħu jkunu illegali? Le, mhumiex. Il-liġi tal-finanzjament Jekk huma donazzjoni? Le. Il-liġi Issa jistgħu jiġu tal-finanzjament maskrati b'dan il-mod. U dik hija l-akkuża li għandek. Ibqa' ċert. Ara, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti aħna qegħdin safe magħha għax tapplika mhux għall-kumpaniji privati imma għall-partit politiku. Jerġa' jgħidha dik il-kelma safe u mhux konformi, jafx qed jgħid safe għax diġà għamel il-homework minn għalih. Iżda ħammorru għal aktar dikjerazzjonijiet riċenti. Wara li nhar il-ġimgħa filgħaxija spiċċa biex ra l-umiljazzjoni ta' Mario De Marco din id-darba fuq Net Television jitlob saħansitra skuża lil partitari nazzjonalisti sempliċement għaliex kien l-avukat tad-DB Group u fi kliem Simon Busuttil dan kien konflitt ta' interess. Oħroġ il-ħaġeb dan kien biżejjed biex Busuttil jibda jitkellem dwar De Marco u jfissru bħala sieħbu. Fuq Radio 101 Busuttil impressjona, nisimgħuh. Filli fuq Mario De Marco hawn min ilu mill-bidunet jara kif ser jagħmel biex joħloq firda u jagħti l-impressjoni li hawn firda fil-Partit Nazzjonalista. Imma qiegħed nagħmilha ċara, fil-Partit Nazzjonalista m'hawn l-ebda firda. Mario De Marco qiegħed hawn u ser jibqgħu. Impressjonanti. Busuttil jaqbes għal Mario De Marco. U għal aktar nisimgħuh. Bieraħ huwa pubblikament qal isma' jien jiddispjaċini illi minħabba li jiena kont involut f'dan il-każ stajt weġġajt jew irrabjajt lin-nies. U allura id-deċiżjoni tiegħi hija ċara. U min se nħalli lil ħadd jipprova jdaħħal feles bejnietna. Għal darba oħra nistedinkom tiddeċidu intom u anki lil partitari ġenwini nazzjonalisti biex jiġġudikaw is-sinċerità ta' stqarrija li għadna kif smajna. Mario De Marco kellu jkun umiljat sa dan il-punt biex kiseb din l-istqarrija minn Busuttil? U bilħaq, dan ma taħsbux diversi ieħor. Ejja nifukaw ftit. Għaliex aħna mhux konna din nistennew il-provi minn Busuttil dwar l-invoices folots maħruġa mill-Media Link tal-Partit Nazzjonalista biex jagħtu l-ħlasijiet tal-pagi. Bilħaq għax kont se ninsa, fl-assenza ta' provi ta' Simon Busuttil huma l-ġurnalisti li din li żvelaw l-affarijiet u mhux hu. Il-pagi ta' Segretarju Ġenerali u tal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kienu qegħdin ikunu mħallsa permezz tal-kumpanija Sky Gourmet illi għandha l-kuntratt tal-catering tal-ikel tal-Air Malta. Skont Busuttil il-flejjes għaddew u nfakkarkom nerġa' li Busuttil fisiru bħala arranġament kummerċjali u inserta li kienu ġejjin minn din il-kumpanija Sky Gourmet milli qatt ma rreklamat imkien. Simon Busuttil. Reach jippubblika invoice
ta' kumpanija tiegħu. U issa qed nindunaw għaliex għax jekk jippubblika din l-invoice joħorġu il-provi illi hu kiser u ta' istruzzjonijiet biex jinkisru il-liġijiet tal-finanzjament tal-partiti politiċi u allura il-ftit kredibilità li jista' jkollu fuq kwistjoni ta' trasparenza it goes down the drain. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat. Bekk il-gidba ta' Busuttil tkompli tikber. Imma jekk imorru lura l-interventi li saru minn Busuttil fuq Radio 101 għaliex ma tniffis mid-Dar Ċentrali biex jitkellem dan il-weekend dajr biex jagħmel passiġġata waqt il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat il-bieraħ, ra kif għamel biex jerġa' jiddevja ħsieb tan-nazzjonalisti. Għaliex skontu l-problema mhijiex Mario De Marcos da ovvjament. Joseph Muscat. Il-problema ma jisimix Mario Da Marco f'dan il-pajis. Il-problema f'dan il-pajis jisima Joseph Muscat u l-aktar gvern korrott illi qiegħed imexxiju. Mela, smajtuha. Madux problema Mario Da Marco u bil-forsi b'xi mod irid iddaħħal fin-nofs il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kelma korruzzjoni. Mela, imħatra li diġà insejtu dik il-famuża frażi tal-eks teżorier tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin. Nerġa' ngħidilkom imħatra li diġà insejtu. L-ewwel ħaġa, ħan niftakru sew l-affarijiet u npoġġuhom f'perspettiva li tagħmel sens għalina. Segwuni ftit. Mela Simon Busuttil ħassa kbira wisq illi Mario Da Marco kien l-avukat ta' DB Group għaliex iffirmaw kuntratt mal-gvern għall-iżvilupp tas-sit tal-ITS San Ġiljan. Semmek ftemna. Mitluf blajjat isteriku ta' korruzzjoni, Busuttil nesa ħaġa importanti ħafna li tikxef politiku ngħid straordinarju. Busuttil donnu nesa li Mario De Marco permess tal-uffiċċju tiegħu De Marco and Associates huma l-avukati ta' benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista ċertu wieħed Tancred Tabone minn Taslima, kuġin Tostin Gatt u li ftit xhur oħra se jgħaddi ġuri dwar l-akbar skandlu verament ta' korruzzjoni li qatt inkixef f'pajjiżna. Jekk għal Busuttil id-DB Group huwa skandlu, mela l-każ Tancred Tabone x'inhu l-lob tal-Playmobil? Nerġa' ngħidilha. Imħatra li diġà insejtu. Għaliex hu komdu twerżaq mill-bankijiet tal-oppożizzjoni meta kull ma tagħmel tkun qed tkejjel bimnieħrek. Il-korruzzjoni vera u bil-fatti seħħet taħt it-tmexxija tal-amministrazzjoni preċedenti u kienet ilha għaddejja għal snin sħaħ. Miljuni kbar għaddew minn id għall-oħra u l-veru prezz tal-korruzzjoni li l-kol kemm aħna għadna qegħdin inħallsu għalih kien propju fi żmien meta Simon Busuttil kien uffiċjal qoli ħafna tal-partit iżda u ibda minn MEP għal delegat speċjali tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi għal saħansitra viċi kap nazzjonalista. Busuttil jgħajjar kontinwament bil-gidba ta' €1,000,000 fil-kont ta' Konrad Mizzi, meta jaf li l-ebda kont bankarju barrani qatt ma nfetaħ. U ma nfetaħ speċifikament għaliex il-minimu possibbli fejn sar stħarriġ mhux minn Konrad Mizzi, iżda minn accountant. Kien jitlob minimu ta' miljun illi la Konrad Mizzi u la ħadd minn din l-amministrazzjoni la manda jew se jkollha. Imma la darba jibqa' jsemmi dan il-miljun f'kont bankarju barrani nerġa' ngħidha imħatra li diġà insejtu. Ħanaraw dan li qed jidher hawnhekk. Il-veru miljun f'kont bankarju nstabu f'kont tal-Bank HSBC f'Jersey illi kienu depożitati minn trust u għattaw ta' min huwa ħattajr Tancred Tabone, dak il-benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista. U ngħid aktar, skont email tal-HSBC fl-Iżvizzera, Tabone kien se jiddepozita aktar flus, forsi 10 miljuni qalu. Imma laħqet spiċċatlu ċejċa lil Tancred Tabone għaliex kien arrestat wara li nkixef mill-gazzetti u minn sieħbu Frank Sammut illi krolla waqt l-interrogazzjoni illi kien kompliċi miegħu. U għall-aħħar darba imħatra li diġà nsejt. Nerġa' naraw gazzetta oħra. Wara l-elezzjoni li għaddiet l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi ammetta li kellu idea x'kienet jiġri fl Malta u aħna l-kol dak iż-żmien ħallasna għal dik il-korruzzjoni multimiljonarja bil-kontit għoljin tal-elettriku għaliex ħallewhom jistanew u jieħdu over u żammew iż-żejt flok qalbu għall-gass. Kif niġu lura niddiskutu mal-opinjonisti Manuel Mikallef u d-deputat laburista Clifton Grima. Pubbliċità. Mela, merba lura l-program Pjazza, nilqakom issa biex tiltaqgħu mal-mistednin li għandna l-lejla. Clifton Grima, deputat tal-Partit Laburista u Manuel Mikallef, opinjonista, issa drajduh issa fuq il-settijiet ta' One u anki One Radio. Mela, nsemmilkom, sinjuri, grazzi tal-għatu l-istedina. Mela, smajna issa dawn il-famużi clips ta' dak li sar matul dan il-weekend fej u l-ewwel ħaġa ħareġ illi il-pagi tħallsu mill-kumpanija Sky Gourmet illi mhux arranġament speċjali iżda
din hija kumpanija li qatt ma reklamat imkien. Ġifieri nista' qatt irid infittex u nara M'għandix fejn. għalfejn tirreklama. Dan tax-xogħol tagħha hija ċaru, ġifieri. Mhux hekk. U suq wieħed. Eżatti, u meta jara natura tax-xogħol tagħha, ġifieri il-prodott tagħha huwa inkluż fil-prezz tat-titjiriet tal-Ermolda, ġifieri m'hemm l-ebda raġuni għalfejn il-kumpanija illi kienet toħroġ dawn l-invoices tagħmel xi forma oħra ta' reklam. U allura dal-jumejn sirna nafu għalfejn Simon Busuttil ma ħareġ il-famuż invoices. Invoices illi l-ewwel ħarġna ħabba biċċedu li ħabba liġi tal-finanzjament tal-partiti. Provajna nduru magħhom mbagħad kellek din l-iskema maħduma bit-silla u hawnhekk tidħol ir-responsabilità ta' Simon Busuttil u nistgħu nitkellmu ħafna fuq dik ir-responsabilità ta' Simon Busuttil li huwa l-bniedem li laba il-paladin tal-ġustizzja tal-politika nadifa li dejjem iċċallinġa li l-gvern biex jippubblika l-kontratti u l-gvern laburista ippubblikahom il-kontratti u mbagħad U qattaħħu. beda jistħi waqt li qatta dawk il-kontratti dawk ix-xenati fil-Parlament, beda jistħi jippubblika din l-invoice. Allura wieħed beda jsaqsi għalfejn qed jistħi da jippubblikaha. Illum nafu għalfejn beda jistħi. Għax l-invoice kixfet il-logħba tiegħu. Xi ħaġa tajba li ħarġit anke mill-klips tiegħek, Karl. Huwa l-fatt illi li laqatna ħafna. Simon Busuttil prova jpinġi dan kollha, din l-iskema kollha li vvinta bħala relazzjoni kummerċjali, prova jbenġilha hekk. Jekk tħares li d-diskors li jagħmel Mario De Marco, l-interventi li jagħmel fuq il-medja, bażikament kif fuq televisions kollha, fuq l-istazzjonijiet kollha, kif qatt inti barra tal-programm. Qatt ma sejjaħ dil-biċċ tax-xogħol bħala relazzjoni kummerċjali, aktar isejħed donazzjonijiet. Finanzjament tal-partiti se jagħmlu. Ekku, u l-istess De Marco, waqt illi qal illi kien jaf l-hemm laqat bejn Simon Busuttil u Qatt ma rid jidħol fihom. Qatt ma rid jidħol fihom u qatt ma kien jaf x'inhu għaddej fihom. Sew. U din il-biċċa stramba, tax-xogħol viċi kapu x'inhu, ġifieri wieħed jistenna li element daqshekk importanti għax dak kellna l-pagi tal-ola żewġ uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Però mhux jien neskalaħħa u wessaħħa l-biċċa tax-xogħol. Mhux biss Mario De Marco li ħasel idu minna tal-biċċa tax-xogħol. Anki teżori. Għandek it-teżurier. L-istess li filma. Periċi Kalaxxon li qallek jiena ma kont naf xejn x'inhu għaddej. Sew. U kellek ukoll il-Chris Sajt, l-ex segretarju ġenerali tal-partit. U pożizzjoni segretarju ġenerali kulħadd jaf kemm hi importanti f'partit politiku. Illi qallek li jiena qatt ma tħallast, ġifieri jien qatt ma kont naf xejn x'inhu għaddej. U allura kellek daw tliet persuni, tliet figuri prominenti fil-Partit Nazzjonalista. Illi qalu lek ismani, aħna ma nafux x'qed iħawwad Simon Busuttil, ġifieri l-istess persuna. Illi b'mod fals, għax hawnhekk toħroġ il-falsità. Aħseb wara partitari. Ilu jgħajjat tant u jħammeċ il-kulħadd. Joħroġlok b'din il-biċċa tax-xogħol. U l-iktar ħaġa li weġġatni, jiena llum fil-Parlament ġifieri u naf kemm sensittiva din il-liġi tal-finanzjamenti tal-partit. Meta wieħed ħares leha u jara x'kien jgħid l-istess Simon Busuttil meta ġiet biex tidħol di, beda jgħid ismani, transactions li għandhom x'jaqsmu ma' kumpanniji li huma tal-partiti għandhom jitqisu bħala donazzjoni. Mbagħad joħroġlok din l-iskema fejn jagħmel din l-invoice, ġifieri hawnhekk kompli toħroġ. Id-double standards tal-kapitalizzazzjoni. Manuel, ovvjament hawnhekk qed niddiskutu il-Partit Nazzjonalista kważi laqas huwa affarina, però joħorġu affarijiet li lilna bħala Maltin kollha jinteressana l-fatt li we're being taken for a ride. Yes. Tifhem? Issa, dan kollu pjuttost għandu jbeżza fis-sens li għawek qed jinħeba mill-poplu Malti dwar x'qed ikun iffinanzja. Kif qed ikunu iffinanzjat il-partiti? Jew il-Partit Nazzjonalista b'dan il-każ? Ara ħanibda nagħmel kif għamilt inti nawgura Simon Busuttil għax għandu l-Happy Birthday. L-irġulija anki fil-politika. Ngħidlu Happy Birthday. Però ħanajdlu wkoll. Illum il-problema tal-pajjiż huwa Simon Busuttil. U di mhux qed ngħidha jiena hekk, imma jgħiduha kulħadd. Jgħiduha n-nazzjonalisti ġenwini, jgħiduha n-nazzjonalisti illi mhumiex daqstant attivi, jgħiduha switchers u jgħiduha l-laburisti. U bir-raġun. Ġifieri di mhux klixe. Għaliex? Għax irridu anke dal-każ in partikolari irridu noħduh f'kuntest. Tinsiex illi Simon Busuttil f'dan l-4 snin ipprova jipproġetta ruħu illi huwa l-paladin tal-onestà politika,
illi huwa jrid ibiddel il-politika kif issir, illi huwa għandu riċetta illi se tbiddel dak li gawdejna f'dan l-aħħar 4 snin fil-pajjiż. Ġifieri wieħed irid jara f'dal kuntest. Min dal-każ ħareġ illi inti għandek kap tal-oppożizzjoni illi għam l-elementi kollha illi wieħed jiddeskrivuh bħala bniedem fals, mifni bil-ħabi li jħobb jaħbi u li għandu diżonestà politika. Ġifieri, u dan il-każ jien inħares liħ, propju għax inti daħħaltni fiha di bil-mistoqsija tiegħek, jien meta nħares lejn il-karatteristiċi tal-kap tal-oppożizzjoni kif irreaġixxa f'dal każ. X'konklużjoni nagħmel? Jista' jkolli fiduċja illi dan għada nivvutalu biex ikun il-Prim Ministru tiegħi jien. Din mistoqsija nagħmel. Illum ngħid illi il-Partit Nazzjonalista iktar ma jgħid Simon Busuttil li huma qgħud u li mhux mifrud, iktar joħorġu affarijiet illi jgħidu l-kontlarju. Ġifieri anke f'dil ħaġa hemm l-element ta' falsità. Illum insibu kien hemm min issuġġerixxa dal-weekend fil-gazzetti u qal isma' l-aħjar il-Partit Demokratiku, il-Partit ta' Mallin ġifieri u l-Alternattiva Demokratika imisshom jagħmlu koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista. Qed jimplikaw illi llum il-Partit Nazzjonalista wasal fi stat li waħdu ma jistax joffri alternattiva għal gvern tal-ġurnata. Kek il-koalizjoni nara il-koabitazzjoni bejn partiti li qasjaraw għajma politika tagħhom. Appuntu, ma trid nara. Ma jgħidlek li anke hemmhekk hemm dal-element u għalhekk qed ngħid illi llum Simon Busuttil sar problema għal pajjiż. Issa rajna aħna jekk inti tipriedka l-onestà politika u jien irid nkun charity begins at home irid nkun jien, x'izommu milli jippubblika l-invoices? Jekk jien qed nirid nikkonvinċi n-nies, ngħidilhom isma'w dawn huma l-invoices tad-DB Group, dawn huma. Ma noqgħodx ninħeba wara arranġamenti kummerċjali u dal-ħafna paroli illi mu veru xejn. Għax jekk imur għand id-DB Group u jgħidilhom għandkom xi oġġezzjoni għax aħna konna l-partijiet tal-kuntratt u jgħidulu le jista' jippubblikhom imma qed jipprova jġiba li ma jistax jippubblika. Ara fejn jidħol il-gvern u mbagħad għad-dokumenti tal-gvern. Dak iridhom from A to Z. Ġifieri hemmhekk diġà qed juri illi qed jaħbi, illi hemm xi issa il-fatt illi qaset jammetti imma qaset jiġħad illi daw il-flus marru speċifikament tal-pagi ta' żewġ uffiċjali għoljin tal-Partit Nazzjonalista. U allura ara daw l-FS3s qal. Ma l-FS3 xejn. L-FS3 nimliha jiena u kulħadd jimliha l-FS3 biex jiddikjara it-taxxa li kollu imma s-sors minn fejn ġej il-flus. Illum il-Partit Laburista organizza jew passoltu kuljum jagħmel press conference fejn tkellmu Clifton Grima u l-Ministru Owen Bonnici, ħannisimgħu l-Ministru Owen Bonnici fil-kumment li tagħna. L-bira ħrajna fuq il-Gazzetta Malta Today illi dil-kumpanija illi skont Simon Busuttil tat flus biex tagħmel reklami hija kumpanija li m'għandi bżonn reklami. Jiġifieri kien hemm bżonn konferma oħra li Simon Busuttil gideb mill-bidu sal-aħħar li prova jaħbi, li prova jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partit u kiser il-liġi tal-finanzjament tal-partit għax talab donazzjonijiet f'ammonti li huma illegali biex imorru għal pagi. Il-biraħ kellna il-konferma għal darb'oħra. Qudiem dan kollu, Simon Busuttil qed toħroġ iktar il-falsità tiegħu illi qudiem il-Kamera jpaċpaċ mod fuq trasparenza, fuq kuntratti li ġu pubblikati, meta jiġi għassjonno huwa jfalli mit-testijiet kollha. Clifton, smajna l-Ministru inti kont preżenti wkoll għal dik il-konferenza tal-aħbarijiet. L-interessanti huwa li ovvjament il-target u l-slogan li bqa' Simon Fals. U Simon Fals mhux għaliex kombinazzjoni. Il-fatt huwa li hija l-falsità li jrid it-trasparenza u l-onestà fil-politika mentri f'daru stess anki saħansitra l-amministrazzjoni tal-partit ma tafx b'dawn l-arranġamenti. Iva, infatti, Karl, meta wieħed ħares lej il-mod kif qed jaġixxi Simon Busuttil li kif qal propju tajjeb Manuel prova f'dawn l-aħħar 4 snin jifassal lilu nnifsu bħala alternattiva għall Prim Ministru. U rridu ngħidu li qed jikkompeti naħa l-oħra għandu Prim Ministru li qed iġib ir-riżultati lejn pajjiżna. U fl-istess waqt prova iħammeġ il-ġid kollu li ġi lejn pajjiżna ħares kwalunkwe investiment li ġi lejn pajjiżna kif dejjem b'mod sistematiku jintefa' t-tajn fuqu, jintefgħu id-dubji fuqu. U Simon Busuttil. Faċli tispara l-akkużi? Simon Busuttil. Faċli.
Li jinkwetani jiena huwa illi dan huwa l-alternattiva il-mexxej għal-gvern alternattiv. Insomma, dak li ġudikaw il-telespettaturi jekk hux alternattiva jew le. Issa. Id-demokrazija jekk titlob li Meta wieħed iħares lejn is-sitwazzjoni kollha kemm hija, lejn the bigger picture, lejn sitwazzjoni komplessa kollha kemm hi, huwa faċli tinduna. Illi min qed jaspira min qed jaspira fuq kollox illi jmexxi lil Malta, lil pajjiżna, f'daw l-4 snin li ilu fl-oppożizzjoni, ma kienx kapaċi jibdel jnaddaf il-Partit Nazzjonalista. U infatti, għaxu, normalment l-lum għandu l-birthday, imma sfortunatu kol mhuwiex lek il-birthday żgur. Ġifieri jgħid f'nofs del-kontroversja. U iktar ma jgħid illi l-Partit Nazzjonalista huwa maqut, iktar ikomplu joħorġu fil-beraħ il-konflitti interni li huma dejjem. Mela, ħanaddi għal Manuel konklużjoni. Le, armin hekk jiena ngħid, tinsix li qegħdin sena biss il-bot mill-elezzjoni. Daj missu għandu partit maqut, jaf kulħadd fejqed. Imma suppost qed ma jżommx ta' għaliex mhux il-każ, ġifieri illi hemm firda żgur bejn Simon Busuttil u min qed imexxi il-Simon Busuttil, għax jien hekk ngħid, min qed imexxi lil Simon Busuttil? Min ħataf lill-Partit Nazzjonalista u qed imexxih fid-direzzjoni li jgħidu u Simon ikollu jbaxxi rasi. U dawk li mhux qed ibaxxu rashom għal dak li qed Simon qed jispiċċaw iżolati fih dan il-Partit Nazzjonalista. Illa li x'anke hemmhekk jekk aħna nisimgħu li naqraw xi jgħidu l-partitari nazzjonalisti, Mario De Marco għandu jirreżenja, Mario De Marco għandu jitla, Mario De Marco waqqanna wiċċalat, Mario De Marco il-ħin kollu sejrin. Għax tkun avukat ta' kumpanija tuża l-kelma li għala Mario De Marco, repetija Simon Busuttil għax moment kienet rehearsed imweġġajn. Biex. Fil-fatt jien għandi domanda x'nagħmel ukoll. Il għaliex jekk kemm il-darba Mario De Marco qal li hu ħasem fin-negozjati u Simon Busuttil kien ilu jaf, snin sħaħ jaf li hu l-avukat tagħhom. U negozja deal Mario De Marco, però qal meta ġejna l-aspett finanzjarju, dak ma konx fiha, dak kien Deloitte u għamlu, u jimma, mela allura ma kienx hemm konflitt ta' interess. Għax bl-istess argument, jekk kemm il-darbu hekk, għaliex iħalli li l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista ibijaw l-IIP, il-ċittadinanza f'investiment. Meta l-Partit Nazzjonalista ħa pożizzjoni fuq l-IIP. Allura ma dawn nimxi mod u ma Mario De Marco nimxi mod ieħor. Il-mistoqsijiet jibqgħu eterni. Mela, grazzi lil Clifton Grima, deputat tal-Partit Laburista, u Manuel Mikallef, opinjonista, nittamaw li nerġa' niltaqgħu fil-im li ġej. Mela, nidu pawża hawnhekk u mbagħad niġu lura għall-aktar diskussjoni.